Għal pajjiżna hemm triq aħjar u tassew nemmen li l-Partit Nazzjonalista kapaċi jibni pjan fit-tul. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli meta kien qed jiftaħ l-ewwel sessjoni plenarja tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema ġid tal kulħadd f'soċjetà li jimpurta. Iva, aħna għandna viżjoni alternattiva għal dik tal-Gvern, viżjoni li nistgħu nsawruha biss fuq soċjetà li jimpurta. Għax soċjetà li jimpurta biha biss toħloq il-ġid u tqasmu mod ekwu ma' kulħadd. Clyde Puli sostna li dan il-Kunsill Ġenerali qudiemu għandu dokument ta' diskussjoni li jagħmel analiżi studjata u b'viżjoni mibnija fuq riċerka tal-fatti. B'kuntrast tispikka l-viżjoni tal-Partit Laburista li hi waħda ta' stat bla ruħ b'individwaliżmu sfrenat. Clyde Puli spjega kif l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ġew imnawra u insista li l-aħjar alternattiva li nistgħu nofru hi dik tal-Oppożizzjoni immexxija minn Adrian Delija. U llum baqa' istituzzjoni waħda biss li tista' tiġġieled dan l-elt ta' Gvern Nazzjonalista, ta' Gvern Laburista. L-unika oppożizzjoni li nistgħu nofru hija dik immexxija minn Adrian Delija. U rrefera wkoll għall-iskandlu 17 Black u każijiet oħra bħal każ ta' Pilatus Bank u l-Vitis. Fakkar ukoll kif Adrian Delija daħal il-qorti biex jiġġieled il-korruzzjoni u jġib lura dak li serqilna Gvern Laburista. U għalhekk huwa l-Partit Nazzjonalista u Adrian Delija biss li jistgħu jiddefendu lil poplu Malti. Mhux tab xejn li Adrian Delija ta' kuljum jistaqsi id-domandi u jesiġi risposti ċari. Mhux tab xejn li Adrian Delija daħal il-qorti kontra l-Avukat Ġenerali biex iġib l-informazzjoni għal poplu Malti għawċi kollu. U mhux tab xejn Adrian Delija ħar riskju personali kollu u waħdu sulu fil-każ tal-Vitals meta daħħalhom il-qorti biex iġib lura dak li serqilna Gvern Laburista. L-ewwel sessjoni plenarja tal-Kunsill Ġenerali li saret l-4 filgħaxija fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista infetħet mill-President tal-istess Kunsill Christy De Bono. Christy De Bono sostniet li dan id-dokument tal-Kunsill Ġenerali u xhieda tal-viżjoni għall-futur. Partit iktar miftuħ, parteċipattiv, dinamiku u lejali lejn il-valuri tiegħu. Dan huwa l-mod ġdid tal-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija tal-Kap Adrian Delija. Din is-sessjoni intemmet b'diskors tal-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo li enfasizza fuq l-importanza ta' ħidma flimkien għax bekk biss nistgħu naslu. U appella lin-nies biex joħorġu jivvutaw fl-elezzjonijiet li se jsiru f'Mejju li ġej biex bekk ikun oppożizzjoni soda taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija li diġà ħalla marka bil-mod ġdid tiegħu. Taf li kellek raġun fuq ir-rapport tal-Lee Grant fejn l-qorti tagħtek raġun u min jaf minnu siti Grant. Taf li kellek raġun fuq it-tarbijat fil-ġuf. Taf li kellek raġun fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Taf li kellek raġun fuq il-housing u l-weda li inti għamilt. Taf li kellek raġun fuq l-anzjani li rridu jgħixu aħjar. Taf li kellek raġun fuq popolazzjoni żejda li kienet qed tkabbar l-ekonomija. Taf li kellek raġun anke fil-budget għax ħadulek kliemek pjan fit-tul. Robert Arrigo qal li quddiem gvern li qed ikisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista biss jista' joffri soluzzjoni. Soluzzjoni waħda għandna ħbieb, kollha. Il-bandiera tal-Partit Nazzjonalista front wieħed u għan wieħed. Arrigo temm id-diskors billi ringrazzja lil ħaddiema kollha tal-midja tal-Partit Nazzjonalista li qed jagħtu sehem kbir taħt it-tmexxija taċ-Chairman Eżekuttiv Pier Portelli li diġà xpruna bidliet importanti li qed jiġbdu udjenzi kbar.